Min huma n-nies tal-Belt Valletta, xi jfisser għalihom li huma Beltin u kif jiddeskrivu ħajjithom fil-Belt Kapitali. Huma dawn elementi ewlenin ta' wirja li qed tittella fil-binja ta' Heritage Malta fi Triq Melita il-Belt. Il-fotografu Zvezdan Riljik ġibet ritratti ta' 20 persuna li għandhom rabtieti differenti mal-Belt Valletta. Aparti ritratti l-antropologa Franċiża Elise Billiard talbet il-kumment ta' dawn ir-residenti. Uħut mill-kummenti kienu il-belt hija lukanda ta' 5 stilel ta' klassi. Oħra, in-nies ta' taslima staġbu li sejra noqgħod il-belt, hawnhekk biss jien insib it-tranquillità. Tkellem dwar dan il-kuratur tal-wirja u d-direttur artistiku Rej Fil-Vella. Għandna wkoll programm edukattiv u f'dan il-programm edukattiv qed nippruvaw nolqtu gruppi ta' nies differenti, żgħażagħ, qed nolqtu inmates mill-faċilità korrettiva, qed nolqtu anzjani, qed nolqtu studenti tal-arti, ġifieri qed nippruvaw kemm jista' jkun nagħtu anki lat edukattiv ċertu importanza. Ir-ritratt inġibdu fi-studju il-belt stess huma kollha black and white. Fil-fatt dawn kollha kienu żviluppati bit-teknika antika tal-kamra fid-dlam. Din il-wirja hija waħda mill-ħafna li l-pubbliku għandu l-opportunità jara bħala parti mill-Valletta International Visual Arts Festival. Dan il-festival huwa aktar komprensiv u inklusiv. Fil-fatt għal din is-sena b'differenza mis-sena li għaddiet l-enfasi l-kbira hija fuq il-komunitajiet. Ħriġna open call fej saqsejna nies mill-belt jekk iridu xi volonterjaw li jkunu parti minn din il-wirja. Kellna fotografu jismu Zvezdan Relġiċ illi ħa dawn ir-ritratti u anke għamilna kummenti minn għandhom xi tfisser il-belt għalihom. Ukoll apart minn hekk għandna anke xi films li ħajntweraw li fosthom hemm film li ħajntwera anke f'binja residenzjali. L-avvenimenti se jsiru f'siti differenti madwar il-Belt Valletta, bħal Mistraħ ir-Repubblika, il-Kavallier ta' San Ġagbu, il-Bini Kamarata, Triq Melita u l-Iskola tal-Arti ta' Malta. Il-Ministru għall-Kultura u Imbonniċi spjega kif il-Festival għall-Arti li għadu kemm intemm jiffoka l-aktar fuq l-arti teatrali għal daqstant Viva se jkun qed jagħti lok għall-arti viżwali.